Malta kienet fost numru żgħir ta' pajjiżi li kellhom il-budget tagħhom approvat mill-Kummissjoni Ewropea mingħajr ma ntalbu jieħdu ebda miżura biex jiġu konformi mar-regoli Ewropej. B'hekk mhux biss il-budget kien approvat iżda għal darb'oħra ngħata ċertifikat ta' kredibilità għal pajjiżna fis-settur tal-immaniġġjar tal-finanzi pubbliċi. Fost budgets li ma ngħatawx l-istess ċertifikat ta' Malta kien hemm dawk tal-Awstrija, il-Litwanja, il-Ġermanja, l-Estonja, il-Lussemburgu, l-Olanda, l-Slovenja u l-Slovakkja. Pereżempju, fir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea lill-Ġermanja, il-konklużjoni hija li l-pajjiż ġgant fl-Unjoni Ewropea irid jieħu ċertu miżuri biex jiġi konformi. The Commission invites Germany to take the necessary measures within the national budgetary process to ensure that the 2023 budget is consistent with the recommendation adopted by the Council on the 12th of July 2022, qalet il-Kummissjoni Ewropea fir-rapport li ntbagħat Berlin. Bħal Malta kellhom approvazzjoni mingħajr diffikultà 5 pajjiżi oħra li huma il-Finlandja, l-Irlanda, Ċipru, il-Kroazja u l-Latvja. Il-konferma tal-budget tingħaqad ma' rapporti oħra li taw ċertifikat b'saħħtu lil Malta. Fil-fatt, it-Torċa rrappurtat fil-ħarġa tal-ħadd li f'5 ġimgħat ħarġu 5 rapporti b'saħħithom u pożittivi dwar l-ekonomija Maltija, kollha minn entitajiet jew aġenziji internazzjonali. L-approvazzjoni tal-budget tikkontrasta wkoll bil-kbir ma' reazzjoni tal-Oppożizzjoni li qalet li dan kien budget in the red. Ir-rapport finali tal-Kummissjoni Ewropea jgħid li overall the Commission is of the opinion that the draft budgetary plan for Malta is in line with the fiscal guidance contained in the Council recommendation of the 12th of July 2022. Iktar minn hekk, il-Kummissjoni Ewropea għandha fiduċja fil-miri li tpoġġew fil-budget tal-Gvern li offra ċertezza u stabilità. Budget li kien miżawd ukoll b'miżuri soċjali fosthom żidiet fil-pensjonijiet u children's allowance u mekkaniżmu ġdid ta' għajnuna kontra l-għolli tal-ħajja għall-iktar vulnerabbli.